L-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Ġie inawgurat proġett ta' tisbieħ fi ġnien Toni Vella fin-Naxxar li kien possibbli permezz ta' allokazzjoni ta' fondi taħt skema tas-Segretarjat Parlamentari għall-Gvern Lokali. Dan it-titjib u t-tieni wieħed tax-xorta tiegħu għall-istess ġnien, hekk kif 5 snin ilu kienu saru rinnovazzjonijiet fuq il-bandli waqt li l-ground tal-futbol sar kompletament mill-ġdid komplut b'xibka madwaru. Is-Sindku tan-Naxxar, Enmeri Muscat Fenekadami, saħqet li proġetti bħal dawn flimkien ma' proġetti oħrajn huma parti minn ħolqa ta' katina twila ta' inizjattivi u proġetti li saru tul dawn l-aħħar 5 snin. F'kumment lil One News, isostniet kif dawn il-proġetti għandhom lok fil-komunità ħalli jitgawdew aħjar mill-pubbliku u r-residenti Naxxarin. Aħna bħala Naxxar dejjem għadna f'din il-leġislatura li nagħmlu ħafna spazji miftuħa. Ma tantx għandna minn fejn nażlu, allura l-ftit li għandna inkomplu ninvestu għar-residenti tagħna. Huwa importanti li t-tfal ikunu fejn jiżvogaw u allura aħna qed ninvestu f'dawn l-ispazji miftuħa ħalli jitgawdew minn Naxxarin. Is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali, Ellison Zarafaċivelli, faħret xogħol il-Kunsill li qed jagħmel użu mill-iskemi li qed joħroġ il-Gvern. Iżidet tajt kif in-Naxxarin se jkunu jistgħu jgawdu minn ambjent aħjar f'dan il-ġnien. Grazzi għall-iskema dwar titjib jew żvilupp ta' playing fields fil-lokalitajiet, in-Naxxarin illum għandhom dan l-ispazju sabiħ u miftuħ ftit il-bott minn fejn jgħixu. U għalhekk iva il-Gvern ikompli jinvesti u jagħti r-riżorsi meħtieġa lill-kunsilli lokali għaliex huma l-kunsilli lokali li jafu l-aħjar il-bżonnijiet tal-lokalitajiet u r-residenti tagħhom. Is-Segretarju sostniet kif investimenti bħal dawn fil-lokalitajiet tagħna juru l-ħidma kontinwa ta' Gvern Laburista. Il-Gvern jibqa' jimpenja ruħu jemmen fil-potenzjal tal-kunsilli lokali u jibqa' jsostni lill-kunsilli lokali sabiex ikollna aktar proġetti li fl-aħħar mill-aħħar ikunu residenti li jgawdu minnhom.